Il-kumpanija ST Microelectronics għaddiet għal fażi oħra tal-investiment tagħha f'Malta, faċilità ġdida f'Ħalkirkop li se sservi għal produzzjoni ta' microchips u komponenti teknoloġiċi avvanzati għall-industrija internazzjonali. Il-faċilità l-ġdida li tifforma parti mill-proġett KK3 tal-kumpanija tirrappreżenta investiment ta' 250 miljun euro li twettaq fuq medda ta' 18 xahar u se tkun ibbażata fuq teknoloġija avvanzata, awtomazzjoni u robotika. Waqt żjara fil-faċilità l-Prim Ministru Robert Abela qal li dan l-investiment se jkompli jsaħħaħ il-pożizzjoni ta' Malta bħala ċentru kompetittiv għall-industrija avvanzata u għall-manifattura teknoloġika ta' valur għoli. Dr. Abela spjega li fil-faċilità se jiġu prodotti microchips u komponenti li jintużaw fost oħrajn fis-satelliti, l-ajruplani u tamir elettroniku ieħor. Għalli l-avvanz fit-teknoloġija u l-awtomazzjoni mhux biss iżid il-produzzjoni iżda joħloq ukoll il-ħtieġa għal aktar taħriġ, ħiliet ġodda u impjiegi ta' kwalità aħjar. L-ikbar valur miżjud tiegħu huwa lejn fejn se jieħu l-ekonomija tagħna u jieħodha preċiżament lejn dawn it-targets ta' ekonomija li s-suq tax-xogħol tagħha ma jkollux il-ħtieġa ta' iżjed ħaddiema imma illi il-ħiliet li għandna tal-ħaddiema tagħna u bi priorità tibqa' fuq l-Awċin u l-Maltin intellawhom il fuq permezz ta' dak li saqsejtni inti bir-reskilling, bl-upskilling tal-ħiliet tagħhom. Il-Prim Ministru sostna li dan huwa parti mill-modell ekonomiku tal-Gvern li jiffoka fuq investiment ta' kwalità u fuq setturi ta' innovazzjoni u teknoloġija avvanzata. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri qal li dan l-investiment l-ikbar tax-xorta tiegħu huwa xhieda tal-għanijiet tal-Viżjoni Malta 2050 fosthom li jinvesti fis-setturi tal-manifattura avvanzata. Saħaq fuq l-importanza li l-pajjiż jinvesti fil-microchips dik li iddeskriva bħala riżorsa essenzjali fid-dinja tal-lum. Il-General Managers ta' ST Microelectronics u Laurent Filippozzi qal li l-proġett jimmarka pass ieħor fil-kollaborazzjoni fit-tul bejn il-kumpanija u Malta u ringrazzja lill-awtoritajiet Maltina l-appoġġ fil-bini tal-faċilitajiet meħtieġa għal futur tal-manifattura avvanzata. Il-faċilità l-ġdida tinkludi spazji ta' produzzjoni avvanzata, clean rooms, sistemi moderni mekkaniċi u elettriċi kif ukoll sistemi ta' loġistika interna immexxija bit-teknoloġija.